L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' Erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Jumej wara li ġiet inawgurata uffiċjalment iż-żona tal-kunċerti bħala parti mill-Park Nazzjonali Ftaqali, bosta familji ħadu l-opportunità li jgawdu dan l-ispazju pubbliku ġdid. F'dan it-tmiem il-ġimgħa sar Open Day fejn kien hemm attivitajiet għall-familja kollha fosthom anke blob għat-tfal. Post interessanti ħafna u post rekreazzjoni. ħaġa attivu għal-familja. ħaġa sabiħa, Tistgħu tiġu ħdejna. u l-koppa jkoll. Park huwa sabiħ ħafna xi ħaġa li żgur ma kellniex bħala. Huwa post fejn żgur il-familja tista' tiltaqgħu ġew gost. Hopefully jinżamm nadif kif inhu llum. Very nice, good open space, a bit of a change for the country we live in. Oġobni. Le, sabiħu. ċaħġek tajba, u għallum jħodu pjaġiri tfalu. Sabiħ ħafna, l-ewwel darba. It's really nice. It's great to see a lot of families here, enjoy with their kids. It's nice. Vera sabiħ għandhom fejn jilagħbu tfal, ma jistax jiġi jiżbaħ mill-li u l-post. Dan l-ispazju il-ġdid sar b'investiment ta' 16 miljun euro u sar minn flok fabbrika tal-konkrit biex issa dan l-ispazju qed jitgawda mill-familji Maltin u Għawċin u blaqwa faċiltajiet.